Jumejn ilu raġel ta' 38 sena minn San Pawl il-Baħar ma nstabx ħati li traffika droga fl-isptar Monte Carmeli għaliex l-istqarrijiet li saru qudiem il-Pulizija intilfu jew sparixxew. Għall-Partit Laburista sitwazzjonijiet bħal dawn mhumiex aċċettabbli. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista għas-Sigurtà u l-Immigrazzjoni Michael Falzon staqsa min se jġor ir-responsabilità ta' dan il-każ. Is-sitwazzjoni naħseb fil-qasam ta' sigurtà u tal-intern kollu hija waħda prekarja u waħda li tixhed dekadenza. Ġifieri sew fit-mexxija dak li waħab, sew f'dak li huma prosekuzzjoni til-qorti, kien hemm kwestjoni dwar l-ammissibilità jew le tal-istqarrijiet, issa dil-ġimgħa spiċċajna rajna illi kellna każ fejn xi ħadd jiġi lliberat sempliċement għax intilfu nsterqu jew ma nafx ġara minn xi dokumenti. Hija xhieda ta' tmexxija ħażina fil-pajjiż in ġenerali mhux lanqas fil-qal Ministeru partikolari. Michael Falzon qal li ċ-ċittadini Maltin u Għawtin jinsabu inkwetati bis-sigurtà u sitwazzjoni tal-intern tal-pajjiż. Dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs, Michael Falzon qal li hemm nuqqasijiet kbar fosthom ta' nuqqas ta' gwardjani. Fil-Parlament intqal li mill-2005 s'issa rreżinjaw ma' 69 gwardjan tal-ħabs. Fl-istess ħin, l-aħħar ingaġġ ta' 37 gwardjan sar 6 snin ilu. Falzon sema kif mhux l-ewwel darba li f'diviżjoni waħda jkun hemm gwardjan wieħed jew tnejn ma' 50 proġunier. Irreferaw ukoll għall-iktar każ reċenti illi fil-ħabs instab li kienet qed tiġi kkultivata l-kannabis. U qal li jekk dan huwa minnu, dan ifisser li mhux talli qed tinstab id-droga fil-ħabs iżda saħan sitra li qed tiġi kkultivata. Fuq l-irvelijiet tax-xar li għadda f'ħal Safi, huwa qal li dak li ġara juri li ma hemmx linja ta' kmanċar bejn il-Pulizija u l-Armata fil-waqt li l-iskwadra tal-SAG tinsab biss fuq il-karta.